Natukom l-odwa tajba. Inselmu lilkom kollha li tinsabu maqudin magħna permezz tal-televiżjoni jew permezz tar-radju għal dawn il-mumenti ta' ċelebrazzjoni tas-sija tal-Omm immexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Din hija ċelebrazzjoni partikulari ħafna li l-Knisja f'Għawdex maquda mal-Knisja fid-dinja kollha huma diversi il-komunitajiet madwar id-dinja illi b'xi mod jiċċelebraw din il-liturġija sabiħa ta' dalgħodu. Liturġija illi tpoġġina ma' ġenb l-Omm tagħna Marija, l-Omm tal-iben ta' Alla magħmul bniedem, illi f'dan il-jum qaddis tas-Sibt, il-jum tal-ħemda u s-sikta, il-jum li fih Ġesu huwa mitfun u issa ninsabu nistennew il-velja tal-lejl qaddis tal-Għid li l-lejla tiġi ċelebrata fil-knejjes kollha tad-dinja, l-ikbar u l-isbaħ velja, l-ikbar u l-isbaħ lejl, però dalgħodu ninaqdu b'mod partikolari mal-Knisja tal-Lvant. Din kienet xewqa tal-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II diversi snin ilu illi l-Knisja Kattolika biex tonfoħ ukoll b'dak in-nifs, tieħu wkoll dak in-nifs tal-pulmun l-ieħor, il-pulmun tal-Knisja tal-Lvant, tiċċelebra din il-liturġija li hija mimlija b'tant talb sabiħ mill-Knisja oħtna, il-Knisja tal-Lvant, il-Knisja Griega. U għalhekk dalgħodu se niċċelebraw din is-sija tal-Omm flimkien mal-Isqof tagħna Anton Tewma hawnhekk fis-Santwarju ta' Pinu. L-Iskola Cantorum Jubilate taħt id-direzzjoni ta' Marus Kattart sejra tanima il-kant ta' din il-liturġija. Inħeġġukom biex nidħlu fl-ispirtu ta' dan il-mument għażiż billi insegwu u fejn aħna mitluba wkoll mqarjek mid-djar tagħkom naqraw dawn it-talbiet, nisimgħu dan il-kant sabiħ ta' din il-liturġija ħalli nipparteċipaw b'mod ħaj u flimkien ma' Omna Marija nistennew il-qawmien ta' bina Ġesu. Il-ġimgħa l-kbira hija s-sija ta' Kristu. Sija li fija wara li kien ħabb lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom sal-aħħar billi joffra lilu nnifsu għalihom u għall-bnedmin tad-dinja kollha bħala vittma fuq l-artal tas-salib. Ħedeh kienet Marija taqsam miegħu fid-dbatija u fl-offerta tagħha. Sibt il-Għid huwa s-sija tal-Omm, sija li fija il-mara bint Sion, l-arusa u l-Omm tal-Knisja, għexet l-aktar prova tal-fidi u tar-rabta tagħha ma' Alla. Marija tinsab għaddejja mit-tentazzjoni tad-dubju, imma hija tibqa' wieqfa u tirreżisti b'mod erojku, imqabbda mal-kelmiet ta' bina u mal-fedeltà tal-missier li jissa kollox. Hija issir għalina omna fil-fidi, emnet meta ma setgħetx tara u tamat meta kulħadd għata qalbu. Qudiemna qed naraw ix-xbija ta' din il-mara ħdejn il-qabar ta' bina. Xbija li fis-sempliċità tagħha tfissrilna dak li sejrin ngħixu flimkien f'din iċ-ċelebrazzjoni tas-sija tal-Omm minn dan is-santwarju għażiż għalina tal-Madonna ta' Pinu. Art is-sema, hekk isejħilha l-Orjent lill-Verġini Marija. Art li tilqa' ġewwa fiha is-sema. Marija hija l-mara li temmen dak kollu li ntqal lilha. Għax temmen tilqa' fiha u meta tilqa' tagħti. Art miftuħa. Saba l-Anġlu Gabriel dakinhar f'Nażaret meta taħal għandha biex iwassilha l-aħbar li hija l-maħbuba ta' Alla, dik li fuqha Alla xeħed ħarstu u għalhekk mimlija bil-grazzja. U hi arkubtejja laqet il-kelma b'qalb miftuħa biex fija lil-bnedmin. Għal darb'oħra
qed narawha arkubtejja f'din iġbija ta' Sibt Lejt. Mimlija fidi f'dik il-kelma li tagħti l-ħajja, b'qalb miftuħa biex tilqa' dak kollu li hu mitlub minnha u bidejn miftuħa biex tagħti lil dak li huwa għalija l-aktar għażiż, il-waħdini iben tagħha. Quddiem il-blata li tagħlaq il-qabar, din il-mara ta' fidi ma tiqafx fid-dubju tagħha. Hija taf tajjeb li dak li kien zera il-ħajja fid-dalma tal-ġu verġinali kapaċi joħroġ ġdid il-ħajja mid-dalma tal-art hemm fejn kienet waqgħet il-ħabba tal-qamħ biex tmut u tagħti l-ħafna frott. F'dan il-jum il-Knisja tpoġġi fuq Marija din it-talba. Qamħa mitfuna fil-qjan tal-art, nibbet u għamil ħafna frott u qajjem mill-mewt lil uliedek. Il-ħajja tingħata meta tmut, bħalma l-fwieħa tfewwaħ meta l-vażett li ġorra jinkiser u n-nart prezzjuż jimla d-dar kollha bil-fwieħa tiegħu. Din il-mara imlibsa bid-dmuħ tagħha bil-bjuda tal-għejt u maħsula fid-demm tal-martirju tal-ħaruf li tiegħu hi s-sieħba. Tinsab hawn ma' ġenb il-qabar bil-muftieħ tal-fidi mixew, waqt li għal dak li jqum għal-ħajja tħejji l-palma tar-rebħa, il-fera li ġorru dawk li għaddew mill-mewt għal-ħajja. U għalhekk fis-skiet ta' dan il-jum, Marija, il-mara tal-fidi, fissem il-Knisja tisar u titleb. Fit-taxejja fost il-ħajjin mulej biex teħles minn din l-istennija lil dik li ma tifsirx ġbubita meta nislitek. Għalhekk il-kbir jgħaddi mill-qalb ta' Marija li fisem il-Knisja mifdija bid-demm ta' Kristu tistenna ħerqana ir-ritorn tal-arus. Tistenna b'fidi u tama iseb il-qawmien. Nqumu bil-wieqfa biex nilqgħu ċ-ċelebrant. Immexxu fuq il-kodba li għandna fil-bankijiet. Iċ-ċelebrazzjoni ta' dalgħodu bħal-liturġija kollha ta' dawn it-tliet ijiem hija kkaratterizzata minn mumenti ta' skiet. Huwa skiet il-kbir li jaqa' fuq id-dinja kollha u fuq il-Knisja wara l-mewt tal-mulej u fl-istennija tal-qawmien tiegħu mill-imwiet. L-adorazzjoni tas-salib li ċelebrajna l-bieraħ anke dalgħodu jespressa f'dan il-ġest li ċelebranti niżlu għall-kubtejhom quddiem is-salib, l-għowda tal-fidwa tagħna. Ikun imbierek Alla missier Sidna Ġesu u fed-dej tagħna. Fi ħnientu mill-ġdejt ġejna mnisla b'tama sħiħa fil-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu, lilu tifħejru glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-jum tas-Sibt huwa jum ta' misrieħ għal Kristu u għassija tal-Omm li tiġbor fija nfisha il-Knisja kollha li qed issofri u tittama, titlob u tħobb. L-uniku dawl fid-dlam tad-dinja fjamma ċkejkna tħeġġeġ fil-qlub għaliex ġiet nieqsa l-fidi tal-apostli, tad-dixxiepli u tan-nisa fil-qawmien mill-mewt tal-imgħallem tagħhom. Il-koll ninsabu miġbura fil-persuna ta' Marija u biex nistgħu ngħixu magħha din is-sija tal-fidi tagħna, ejjew nitolbu lil Alla jaħsel dnubietna fid-demm ta' Kristu u jqawwi fina it-tama fil-fidwa li huwa sejjer jagħtina.
Missier Qaddis, int li maħliċ li libnek il-wahdini il-passjoni u l-mewt biex jasal għal-qawmien. Lanqas ħlist l-ommu l-aziza mill-abbis ta' dbatija u t-turment tal-prova, ħajkollok ħnina minna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu imqiegħed ġo qabar u ninżilt fil-qijan tal-art u ħallejt lill-ommok fl-akbar tentazzjoni tagħha. Imma li ħassejt il-fidi u l-imħabba tagħha jimxu miegħek lil hemm il-qabar biex jgħidu minn qabel il-qawmien, ħajkollok ħnina minna. Spiritu tal-missier u tal-iben, l-imħabba li bħal nar sajret il-vittma fuq l-artal tas-salib, li bdejt titqala twila u ta' tbatija tal-Verġni Marija biex issirhom l-umanità mifdija. Li sejjaħ tal-ħajja bla tmiem lill-liben mitfun, ikollok ħnina minna, mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, erf u tiba bla tarf, li tant tħobb lil bnedmin li tridhom jissieħbu ma' Kristu fil-pjan tiegħek ta' salvazzjoni. Għamel li ngħixu mill-ġdid ma' Marija, il-qawwa tal-fidi li għamlitna wliedek fil-mamudija. U magħha nistennew bil-ħerqa sebħ il-qawmien bi Kristu Sidna. Amen. Insibu paġna 9, ħajitkanta l-innu, aħna nistgħu nidħlu.
Salmi l-ewwel parti tal-salm jitkanta mill-kor, waħna nidħlu fit-tieni parti. Jien dawk li triatom blaħtiħa li jimxu fil-liġi tal-mulej. Jien dawk li ħarsu l-preċetti tiegħu u li jfittxu qalbhom kollha. Fil-ħarsin tal-kmandamenti tiegħek. Imbagħad ma jkollix għax nisti la naħseb fuq il-mandamenti tiegħek kollha. Zammejt kelmtek f'qalbi biex ma nidneb għad kontrik. Imbirek intul ħej għallimni l-mandamenti tiegħek. Id-dinja kollha il-preċetti tiegħek irrid naħseb u nżomm għajnejja fuq triqatek. Il-mandamenti tiegħek irrid nitaxxa
inside Kelmati. أعطيني لنعيش ونحارس الكلمات هيك افتح لي عينينا اشترك لي قلبي جديد Imqarjek il-gbarat jodu jqassu fuq il-kmandamenti tiegħek jibqa' jaħseb il-qaddej tiegħek. Il-preċetti tiegħek u għaxħat tiegħek huma jagħtuni l-ħarir inħoss qalbi titċarraf, inħossa Femni jitreat tal-preċetti tiegħek biex naħseb fuq ġubijitek. Jiena fnejt bil-jiet, erfani skont kelmtek. Il-veġni għal-sat Tifniet u tejt, min sejatija jkollabdu. Biex niktil il-libni mamu. Mixħuta fi trappi ruħi, aħini jien skont kelmtek. Diqati u rejtek u inweġibtni, għallim il-mandamenti tiegħek. Ħajjat moti Intli teret is-seta tal-mewt tinżel issa fil-qamar. Intli tqajjem il-mejtin mill-qiegħ tal-art. Ħatinżel fuq it-jubitek mulej u salvazzjoni tiegħek il-weda tiegħek. Imma
għadna fit-tweġiba min jajjarni, għax innafla fil-kelma tiegħek. U Ġesu fil-ħuda tiegħek, għaliex poġġem f'qamar mudna, x'misteru ta' umiltà. Unkun bla xkil fil-mixi tiegħi, għax jien infittex il-preċetti tiegħek. U nitkellem fuq il-preċetti tiegħek, u tinisnatem u ma nisħix. Mobija taħt taħt fjamma, il-ġisem ta' Kristu qed ileffart. Id-dawl tal-ħajja qed ikisser Jiddieħku bija l-gburin għall-aħħar, imma nitbieċ mill-liġi tiegħek. Niftakar fid-digriti tiegħek ta' dari, fihom bejn nsib il-farax tiegħek. Ġesu għalli u ret għal-ħajri, għalfejn insilt fis-saltna tal-mewt. Il-nisel ta' Dawid trid issalva. Bil-lejl fismek niftakar mulej, u nħares il-liġi tiegħek. Din il-ħarra l-messedini, il-ħares il-preċetti tiegħek. Il-Verġni kollha ħeġġa sejritlek, dawn tad-dinja, dawn tiegħek Ġesu. Jirmi nixtiequ l-uniku ġid Sejri nista' nisimgħu l-ewwel silta li ħadd inqara dal-għodu mill-ktieb tal-Ġenesi. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. U wara dawn il-ġrajja Alla ried iġarrab lill-Abraham u qallu, Abraham. U Abraham wieġbu, hawn jien. U qallu, aqbad il-libnek il-waħdieni li inti tħobb lil Iżak u mur lejn l-art ta' Morija u hemm offri b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. U Abraham bakkar ma' sebħ, xett il-ħmar tiegħu, ħadd tnejn minn qaddejja tiegħu u lil Iżak. Qata l-ħatab għas-sagrifiċċju għall-ħruq u qam
u telaq lejn il-post li qallu biħalla. Fit-tielet jum Abraham refajnieh u lemaħ il-post mill-bogħod. U Abraham qal lill-qaddejja tiegħu: oqgħodu hawn bil-ħmar u jien u żagħżugħ immorru sa hemm u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. U Abraham qabad il-ħatab għas-sagrifiċċju, qabbih fuq Iżak ibnu, ħaf idejh il-nar u s-sikkina u telqu t-tnejn flimkien. U waslu fil-post li kien semmielu Alla. U hemm Abraham bena ħartal u firet il-ħatab fuqu u rabat lill-ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artal fuq il-ħatab. U Abraham mettidu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mis-smewiet u qallu: Abraham, Abraham, u dan wieġbu: hawn jien. U qallu: la tmid ċidek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara, għax issa naf li inti tibża minn Alla u ma ċaħħadnix minn ibnek il-waħdieni. U għat-tieni darba l-anġlu tal-mulej sejjaħ lil Abraham mis-smewiet u qallu: naħlef fuq ruħi, kelma tal-mulej, la darba int għamilt ħaġa bħal din u ma ċaħħadnix minn ibnek il-waħdieni, jien imberkek żgur u nkattallek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas-sema u bħal ramel f'xatt il-baħar u nislek għatjiret bwieb l-edewwa tiegħu u jitbilku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-li smajt minn kelmti. Il-kelma tal-mulej. Smajna dik l-ewwel silta mill-kapitlu 22 tal-ktieb tal-Ġenesi hija tħabbira profezija sa mill-bidu tat-Testament il-Qadim ta' dak il-ħaruf is-sagrifikat illi kellu jkun Ġesu Kristu innifsu, Iżak il-ġdid. Meta jien verċni u littek ma kontx naf bit-batija. Issa Alla tiegħi narak mejjed, sejf jinfidli qalbi. Għażis ibni u bil-ferħ fawwarni. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għażis ibni u bil-ferħ fawwarni. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għażis ibni u bil-ferħ fawwarni. Noqgħdu bil-qiegħda ħankomplu bis-salmi. Idej kamluni u sawruni, femni u għallimni il-kmandamenti tiegħek. Jarani u jifraħlu bil-miża tiegħek, għaxi għajtamajt fil-kelma tiegħek. Tieġi fuq it-jubitek biex ikolli l-ħajja, għax il-liġi tiegħek il-għaxqa tiegħi. Jistuguri bil-ħerja li ma jinnaħseb fil-preċetti tiegħek. Mejjed
Jinni tama fil-kelma tijek. Ejja għajnija jistennew il-weda tijek. U jistaqsim meta se tfarraġni. Ġdiet il-qamar li fil-għeduk biex in-natura tagħna inti ġġedet. Meta divinament tum il-ment. ħafru il-gburin ħofra lija. Dawk li ma jimxux skont il-liġi tijek. Sewa huwa l-mandamenti tiegħek kollha. Enit meta ilek imaqtuni. Itla min il-art ħajja. Inti l-ħajf nofs il-rejti. U tal-infern jisser il-bibi. Għal-ftit ma erdunix min din l-art. Imma jimma ħallejċ il-preċetti tijek. It-tiba tiegħek għatini l-ħajja. U jien ħares il-preċetti tagħhom. Kopri taħt l-art mulej. Il-mewt u l-dram jagħtuk. Imma bħax-xemx toħroġ glorjuż. Ninsab imnikket għall-aħħar mulej. Għatini l-ħajja skont il-kelma tijek. Il-għawejba ta' fommi u għallimni d-digriti tijek. Għal-kem fil-qabar mafun. Il-ħolin kollu u Ġesu jistqarrek. Sultan veru tal-art u s-sema. Dbedu minni intom nies ħżiena biex inħares il-kmandamenti tal-latijej. Zomni skont il-weda tiegħek biex nibgħaj. Tħallix bla temma ta' tiegħek. Meta nista' nerġa' nifraħ bik. Dawletek inti l-ferda qalbi.
tijek. Allimni l-kmandamenti tijek. Idmu bħal wieħed ġemmen min għajnejja, għax ma jħarsux il-bnedmin il-liġi tiegħek. Fuq ir-rida tiegħek tifnini l-ħeġġa tiegħi, għax insew kelmtek l-edewa tiegħi. Il-weda tiegħek jipprovajta, għalhekk irħomma l-ħadej tiegħek. Amħamitfuna fil-ħijan tal-art, nibbetu għamel ħafna frat, u għajem il-mewt qalbi kollha ngħajatlek weġibni b'mulej. Irrid inħares il-kmandamenti tiegħek. Lilek insejjaħ salvani jrid, u nħares il-preċetti tiegħek. Wittortmu ix-xeredhom, mixkil fil-qamar ġejti miegħek, u tajjatlek għajxek ħabbat. Slim bil-kotra l-min iħobb il-liġi tiegħek. Ma hemm ebda tfixkil għalihom. Nistenna s-salvazzjoni tiegħek mulej, u nħares il-kmandamenti tiegħek. Fid-dexxija fost il-ħajjin mulej, biex teħles minn din l-istennija. Il-din ma tfissirx f'umità meta nislidek. Ħatasal qudiemek mulej l-għajta tiegħi. Għatini id-den skont il-kelma tiegħek. Ħajja sal qudiemek jitan-nin tiegħi, irrisni skont il-weda tiegħek. Om tiegħi la toħxibtini,
Inqumu bil-wieqfa biex issa nilqgħu l-bxara tajba li turina sa fejn twassal l-imħabba ta' Kristu għalina. Il-qari tal-Vanġelu li jirrakkonta l-aħħar momenti fil-ħajja ta' Ġesu sejjer isir minn Monsignor Carmelo Refalo. Ma'kom. Jekk ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Mis-sitt sija l-qudiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disa sija. U madwar id-disa sija Ġesu għajjad bl-ħen qawwi u qal: Eli, Eli, lema sabaqtani, jiġifieri Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri, qabad sponża mimlija bil-ħall, waħħalha f'tarf ta' qasba u taħ jixrob, waqt li l-oħrajn qalu: Stenna ħanaraw jiġix Elija jsalvah, imma Ġesu reġa' għajjat għajta kbira u rad ruħu. U wara, il-purtira tas-santwarju iċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel, l-art teżżet, il-blat inqasam, l-oqbra nfetħu u qamu ħafna ġsma ta' qaddisin li kienu mietu. U wara li qamu ħarġu mill-oqbra u wara l-qawmin tiegħu daħlu fil-belt imqazza u deru lil bosta nies. Iċ-ċenturjun u dawk li kienu miegħu qassa ta' Ġesu kif raw l-art titeżżes u jiġri da kollu, imtlew biża' li qatt bħalu ma kienu raw u qalu: Dan kien tassew binalla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa iħarsu mill-bogħod u dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilija. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija om Ġagbu u Ġuseppi u om uliet Zebedew. X'ħin sar fl-għaxija ġie raġel qani minn Arimatija jismu Ġuseppi li hu wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu. Mar għand Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Ġuseppi ħal ġisem u kefnu fl-iżar nadif, edu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat, gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bis-swit bil-qiegħda ħdejn il-qabar. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu, nibqgħu bil-wieqfa. Ġuseppi talab il-ġisem ta' Ġesu u poġġieħ f'qabar ġdid. Kellu joħroġ mill-qabar bħalma ħareġ mill-ġuf verġni tal-om. Urina, ja om, lill-ibnek imqajjem mill-mewt. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda.
Qari mid-diskorsi ta' Gregorju ta' Nikomedija Isqof. Ser nitkellmu dwar il-preżenza tal-om kuraġġjuża fuq il-qabar ta' Bina. Fil-fatt, meta l-oħrajn kollha telqu lejn darhom, hi biss l-om mimlija bin-nar tal-imħabba u b'fidi u kuraġġ sodi baqgħet ħdejn il-qabar. Insiet l-ikel u l-irqat u bdiet idduq il-benna tal-qawmien. Għalhekk l-om biex kienet xuta dak li ġara qabel il-qawmien. Hi biss rat it-terremot ħelu u ta' faraġġ li qajjem il-mejtin ta' snin qabel u raqqat lill-assisa li kienu mal-qabar. Għalhekk naħseb li lilha l-ewwel li ngħatat l-aħbar tal-qawmien. Fil-fatt, bħalma ferħet fl-inkarnazzjoni, hekk qabżet bil-ferħ għad-dera u d-dawl ta' Bina imqajjem mill-mewt. Kienet l-om, lilha kienu fdati il-misteri tal-inkarnazzjoni. Issa lilha biss il-mulej wera l-ġubijiet tal-qawmien. Lilha għarrafa aktar milli għarraf lill-apostli u lin-nisa twajba, aktar milli setgħu jifhmu l-anġli. Għalhekk, malajr u qabel kulħadd, iddawlet bid-dija ferriħa tal-qawmien. Jixraq għalhekk f'dan il-jum ta' ferħ nibdew nannu r-rat ta' ħajr li hija għanniet ħdejn il-qabar. Hija fil-fatt għaddiet fil-ġabra anterjuri iż-żmien ta' qabel il-qawmien, waqt li terġa' ġġib quddiem għajnejja u timmedita dan il-misteru kbir. Kienet titkellem ma' dak li kien wettaq il-pjan divin u fiskiet kienet tgħidlu: mulej, fin-natura tiegħek ta' Alla, inti la tista' tbati u laqas tmut. Imma bħala bniedem batejt fin-natura tagħna. Issa tinsab fil-ġuf tal-art, int li ma tħallix id-dar tal-missier. Id-dinja kollha ma tistax tesa' id-divinità tiegħek, waqt li qabar qed jaraq lil ġismek. Jilqgħuk ferriħa l-irwieħ tal-ġusti, banjiet ta' ferħ isejħulek feddej. Imdawla mid-dija tiegħek ixandru l-imħabba tiegħek għal bnedmin. Uri lil dawk li jgħixu fid-dinja is-sinjal tar-rebħa tiegħek. Int li għax ma tidirx tinsab kullimkien, uri ruħek fi żbuħija li għandek. Imla l-art kollha bid-dija tal-qawmien tiegħek. Iqaf fuq saqajk, int li ma tistax tkun marbut fid-divinità. Stembaħ għalhekk, int li taħsess bla ma torqod matul is-sekli. U ddawrek bit-tifħir il-ġema tal-popli. Biex tidħol għal foqra tiegħek biex ixxerret il-qawwiet ta' kontrik. O xemx tal-ġustizzja, ħoll ir-raġġi tat-twelid ġdid tiegħek. Ħajidru quddiem id-dinja id-dwal tar-rebħa tiegħek. Ħatkun magħrufa minn kulħadd il-fidwa tiegħek. Ħajaraw il-foqra u jifirħu. M'hemmx li jien ukoll nara l-wiċċ li tant nixtieq tal-mulej. M'hemmx li jien ukoll nikkuntempla s-sbuħija tal-għaġeb tal-iben divin. M'hemmx li nara tqum il-glorja ta' Alla. M'hemmx li nisma' mill-ġdid il-leħen tiegħu isemma' kliem ħelu u mimli grazzja. Bħalma fit-twelidek tajt l-ewwel lil ommok il-ferħ, hekk idher lilha l-ewwel biex tħabbrilha il-ferħ tal-qawmien. Idrilha int li dejjem tibqa' magħna biex ma tħallijiex tintrebaħ. Waqt li l-Verġni esperta ta' Alla kienet qed tkanta u titlob dan il-kliem, liben urija id-dija tal-qawmien. U peress li huwa dmir tweġġaħ lil ommok, huwa onora billi l-ewwel der lilha. Kien jixraq fil-fatt li tkun l-ewwel li tilqa' l-ferħ tad-dinja dik li lilna ġabitilna il-milja tal-ferħ. Ili lilha ġew fdati l-misteri tas-sema. Ili fil-passjoni ta' Kristu nifdula qalba bosta sjuf. Kien jixraq li bħalma kellha sehem fid-dbatijiet tal-iben, idduq minn qabel il-ferħ tas-sema. O Marija, illi kont l-ewwel waħda
li rajtu u xandartu. Imla lil qalbna bid-dija ta' Kristu, dawl l-aktar ħelu tagħna. Lilu il-glorja, l-unur u r-rattaħajr mal-Missier u mal-Ispirtu Santu, issa u għal dejjem. Amen. Sibt lejt fil-ħodu jiġi darba fis-sena. Imma għalina l-kull wieħed u kull waħda minna jiġi iktar spiss fil-ħajja żgur. Sibt lejt huwa dak il-mument meta fid-tbatija m'hemmx iktar x'tagħmel. Hija esperjenza verament umana. Nifmu narfu il-misteru ta' Alla li jsir bniedem u li jidħol fil-profondità tal-umanità. Permezz tal-mewt imma mhux biss anki tad-difna. Sibt lejt huwa l-mument ta' skiet. Huwa l-mument fejn id-tbatija irridu ngħixuha. U daqshekk. Mument li jista' jkun aħna nevitawh ma rridux. Il-preżenza tan-nisa, il-preżenza ta' Marija fl-istennija tal-qawmien hija aħbar tajba għalina ta' attitudnijiet waqt is-sibt il-għid tagħna. Aħna nistgħu ngħixu sibt il-għid almenu b'4 modi. Nistgħu ngħixu id-tbatija tagħna, is-sofferenza tagħna, il-qiegħ tal-qiegħ tal-esperjenza umana almenu b'4 modi. Hemm mod li huwa uman ħafna u komuni ħafna li huwa d-disperazzjoni. Quddiem it-tbatija ma nafux naqbdu nagħmlu u allura l-unika reazzjoni dik impulsiva, spontanja, emotiva. Il-paniku u d-disperazzjoni. Ħafna drabi jekk dejn it-tul tispiċċa depressjoni. Imbagħad hemm mod ieħor ta' kif nippruvaw ngħixu s-sibt il-għid tagħna. Li huwa rassenjazzjoni. M'hemmx tagħmel. Ikolli niblaħħa. M'hemmx tagħmel. Kulħadd hekk jiġrilu. M'hemmx tagħmel. U nippruvaw insibu raġunijiet, ġustifikazzjonijiet biex dak li aħna fil-fond ta' qalbna ma nistgħux naċċettawh imma b'xi mod nibilgħuh, b'xi mod inniżluh. Imbagħad hemm tielet mod. Hemm mod ieħor ta' kif aħna ngħixu s-sibt il-għid. Nistgħu ngħixuh biġlieda ta' aċċettazzjoni. Nitħabtu ma' nfusna biex naċċettaw dak li ġara u nibqgħu mexjin. Nilqgħu dak li ġara bħala parti mill-istorja tagħna, bħala parti mid-destin, bħala parti mix-xorti tal-bniedem biex nippruvaw inħallu warajna id-tbatija u nibqgħu mexjin il-qudiem b'xi mod. Dawn it-tlet modi huma modi umani. Id-disperazzjoni, depressjoni, ir-rassenjazzjoni u l-aċċettazzjoni. Imma mbagħad hemm mod ieħor. Ir-raba' mod dak li għexet Marija. U dak li aħna nistgħu ngħixu fis-sibt il-għid tagħna. Huwa l-atteġġjament, l-attitudni ta' offerta, ta' għotja.
Meta l-aċċettazzjoni tinbidel issir donazzjoni, issir qatt ta' mħabba. Meta tbatija tagħna jew ta' dawk li huma qrib tagħna tinbidel f'atmosfera fi klima ta' ġenerożità, ta' attenzjoni, ta' karità, ta' mħabba kbira, imħabba kbira lejn l-oħrajn. Offerta, hekk għexet Marija il-mument tas-salib meta bina Ġesu isejħilha biex issir il-bnedmin kollha, Ġwanni u fihomna l-koll. Hekk għexet Marija sibtilejt, iskiet ta' sibtilejt. Fl-imħabba, fl-lotja, fid-donazzjoni tagħha lill-missier, fit-telqa tagħha lill-missier. U minn hawn din hija l-art fertili illi fija l-qamħa li tmut u li titħassar tista' tibda timbet terġa' mill-ġdejd biex tagħti l-ħajja. Minn hawn tibda t-tama. Meta aħna ngħixu il-mumenti ta' tbatija tagħna bħala qotja, bħala qatt ta' mħabba, qatt ta' telqa, qatt ta' fiduċja f'idejn Alla. Ma ninsewx li l-passjoni ta' Ġesu li l-bieraħ smajna skont San Ġwan isseħħ almenu skont ir-Rab Evanġelista f'kuntest ta' ġnien, fil-ġnien. Tibda fil-ġnien taż-żebbuġ u tispiċċa fil-ġnien tal-qabar, fil-ġnien tal-Kalvarju. U fil-ġnien il-mewt hija apparenti, il-mewt hija l-ftejt. Fil-ġnien ma teżistejx il-mewt, għax kull mewt mejxajr bidu ta' ħajja ġdida. Smajna hemmhekk ir-riflessjoni ta' l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma lejn tmiem din iċ-ċelebrazzjoni tas-Sija tal-Omm dal-għodu sibtilejt mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pino. Riflessjoni wkoll fuq ir-rol ta' Marija fil-pjan tas-salvazzjoni, speċjalment f'dawn il-momenti tal-istennija tal-qawmien ta' Pina. Wiqfa għat-talba tal-eluq. O eben tal-Verġni Marija u ħalliq tad-dinja, il-passjoni tiegħek hija għerf mill-aktar profond. In dak li kont minn dejjem u dak li sirt fi żmien. Int biex issalva l-bniedem għażilt li tiġi u bil-libertà kollha aċċettajt li tieħu l-passjoni l-aktar kifra. Int li bħal ħaruf erfajt il-ħtijiet tagħna u feddej. Int li bil-mewt tiegħek ried ħtijietna u salvajt lil kulħadd. Int li tbati bħala bniedem imma bħala Alla ma tistax tbati. Int li tajt lil qaddisa il-kuraġġ li tajjatlek u iben tiegħi u Alla tiegħi. F'dan il-jum in-nisa twajba ħejjew il-fwejja biex għada kmini mas-seb imorru jidilku l-ġisem mejjed ta' Ġesu. Nafu li meta kmini l-ħadd fil-għodu marru ħdejn il-qabar lil Ġesu ma sabuħx għaliex kien qam rebbieħ mill-mewt. Ekku kol tagħmel il-Knisja minn issa l-qudiem. Issa x'nisa ħajersu qudiem iċ-ċelebrant u minn għandu jirċievu l-mandat biex jibdew jidilku bil-fwejja is-simboli ta' Kristu f'dan is-santwarju li huma is-sedja, l-ambone, l-altar u l-fonti tal-Magħmudija. Eżis uliedi, din iċ-ċelebrazzjoni ta' talb li l-iskop tagħha huwa li ninaqdu ma' Umna Marija fl-istennija tal-qawmien mill-mewt ta' Kristu Sidna, tqawwina fil-fidi tagħna u tgħinna nisru. Hija ċelebrazzjoni li ma hijiex ser tispiċċa issa, iżda ser titkompla fis-servizz tagħkom f'dan is-santwarju. Idilku bil-fwejjaħ is-sedja, l-ambone, l-artar u l-fonti tal-Magħmudija li huma simboli qaddisa tal-ġisem ta' Kristu.
ħajibda jitlibbes bl-isbaħ il-bies tal-festa dan it-tempju qaddejs biex il-lejla ikun jista' jilqa' b'mod xieraq il-miġja ta' Kristu rxoxt, l-arus tal-Knisja. Ħajħejji ruħu dan il-poplu qaddejs ta' Alla bis-sawm tal-istennija biex f'dan il-lejl qaddejs jiċċelebra l-ikla tal-ħaruf bla teba, l-Ewkaristija mqazza. Amen. Il-fidi tal-Verġni id-dawwa lil ħajja tagħna. Il-ħarsin tagħha tahom isieħeb il-mixi tagħna biex niltaqgħu ma' Kristu rxoxt. Amen. Hemmhekk l-isqof talab dik it-talba sabiħa li diġà fija nfisha immorru lura tispjega dak illi ħanaraw isih bħala ġest bħalissa. Flimkien ma' Omna Marija nozzu f'qalbna klimbina waqt li bħerqa nistennew il-qawmin tiegħu. Il-ħeġġa tagħna għal Kristu il-arus li teħdilna nruha bis-sawm tagħna sakemm nerġgħu niltaqgħu flimkien jekk il-bambin rejt il-lejla biex nisru flimkien bis-semsħ tagħna fil-velja tal-Għid il-kbir. Smajna wkoll l-istedina sabiex il-lejla bħala poplu ta' Alla l-koll flimkien niċċelebraw l-aktar mument għażiż u importanti li huwa il-mument tal-qawmien tal-mulej fl-istennija illi ninsabu bħalissa il-Knisja qiegħda tħejji ruħha sabiex tilqa ma' Marija lil Kristu irxoxt. Infakrukom illi iċ-ċelebrazzjoni mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma sejra issir fil-Katedral tal-Assunta fit-8 ta' filgħaxija. Ċelebrazzjoni tkun ukoll imxandra fuq dawn il-mezzi soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex. Imma lura lejn is-Santwarju ta' Pinu f'dan il-mument kif spjegat ukoll l-animatriċi u kif smajna f'dik it-talba li għamel l-isqof stess, ċelebrant waqt li kellu qudiemu preżenti lil dawn diversi volontira ta' santwarju illi kienu qegħdin diversi oġġetti fidejhom, oġġetti ta' tindif, żjud, kif ukoll fwejjaħ, propju bħalissa qed naraw il dawn il-volontira jersqu lejn il-postijiet l-aktar importanti tal-liturġija bħal huwa l-ambone illi minn fuq tixxandar il-kelma tal-Alla lejla se nisimgħu dawk is-siltiet kollha sbieħ mill-Iskrittura illi ħabbru il-pjan tas-salvazzjoni, l-istorja tas-salvazzjoni li tilħaq il-milja tagħha fil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet, il-fonti tal-Magħmudija li huwa il-ġuf tal-Knisja u li, skużawni, fih bħal lejla fil-vejja tal-Għid aktar minn kull ġurnata oħra jiġu imwielda għal ħajja ġdida fi Kristu u li ġodda li iċ-ċelebrazzjoni tal-Magħmudija tant marbuta mal-vejja tal-Għid u fuq kollox l-altar illi fil-liturġija huwa is-simbolu per eċċellenza ta' Kristu innifsu. Dan li qed taraw jiġri bħalissa persuni differenti li jgħinu fis-santwarju qegħdin jagħmlu dawn il-ġesti ta' preparazzjoni għal l-isbaħ u l-ikbar liturġija fil-ħajja tal-Knisja illi niċċelebraw il-lejla. U allura nerġgħu minn qalbna nħeġġukom biex il-lejla aktar minn kull ġurnata oħra tmorru fil-knejjes tagħkom sabiex niċċelebraw flimkien bħala poplu tal-Alla il-velja qaddisa, is-sara tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet. B'dawn il-diversi inkwadraturi li qed taraw bħalissa fuq l-screens tagħkom aħna naslu fit-tmiem din ix-xandira ta' dalgħodu, xandira illi fija wassalnilkom iċ-ċelebrazzjoni tas-sija tal-Om mis-Santwarju ta' Pinu. Nibqgħu nżommu skiet fil-qalb tagħna u anke madwarna f'dawn is-sigħat li ġejjin, forsi l-jum ta' Sibt Ilgħid huwa l-inqas wieħed illi jingħata attenzjoni fil-liturġija tal-Knisja sakemm tasal is-sara ta' filgħaxija, imma dawn huma sigħat importanti, sigħat ta' sara ta' stennija għal qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Ejjew ngħixuhom f'dan l-ispirtu. Nħallukom bit-tislima tagħna dalgħodu nixtiequlkom diġà minn issa lejt it-tajjeb u natukom appuntament għal-lejla fit-8 ta' filgħaxija.